Lulju qed ikompli jġib miegħu sħana tremenda u xemx tikwi, temperaturi għoljin li fl-eqqel tal-ġurnata rreġistraw aktar minn 42 grad. Fil-fatt bħalissa għadu effettiv ir-red warning maħruġ mill-awtoritajiet lokali dan kif is-sħana se tippersisti anke matul il-jum ta' tlieta biex imbagħad mill-ħamis nibdew nistejqru xi ftit minn din il-heat wave meta t-temperaturi se jerġgħu jinżlu taħt l-40 grad u bejn il-ġimgħa u l-ħadd qed ikunu mbassra temperaturi li jvarjaw bejn l-4 u l-35 gradi Celsius, kważi 8 gradi anqas mill-mewġa ta' sħana ta' bħalissa. Jibqa' l-fatt li dawn il-kundizzjonijiet meteoroloġiċi jagħmluha ferm aktar faċli biex jiżviluppaw sitwazzjonijiet ta' nirien feliqi jew żoni rurali. Tant li s-CPD fl-aħħar jiem kellhom iwieġbu għal diversi sejħiet biex jassistu fit-tifi tan-nar. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili appella biex dan ir-riskju ta' nirien jitnaqqas anke b'azzjonijiet żgħar billi ma narmux sigaretti mill-karozza, noqogħdu attenti li ma nħallux skart fil-kampanja jew f'widien u jekk ninnotaw nar nirrapportaw mal-ewwel fuq in-numru 112. Intant fl-eqqel ta' din il-mewġa ta' sħana diversi żoni madwar il-pajjiż spiċċaw bla dawl matul il-lejl illi għadda. Fost iż-żoni affettwati kien hemm partijiet minn Birkirkara, il-Gżira ta' Sliema, Rendi, Briżebbuġa, iż-Żejtun, Ħaltarxin u anke l-Mellieħa. Dawn kollha għamlu sigħat mingħajr provvista tal-elettriku, sitwazzjoni li għal sajf ieħor qed terġa' tirrepeti ruħha.